Il-membru tal-kabinet ta' Robert Abela, Kit Azzopardi-Tanti, der skomdu mens iwieġeb dwar il-Kummissarju tal-Films Johan Grech. Wara li fl-aħħar jiem ħareġ fid-der li Grech kompla jisparpalja flus il-poplu, NetNews staqsa l-Segretarju Parlamentari Azzopardi-Tanti jekk din l-imġiba min-naħa ta' Grech hiex waħda tajba, anke fid-dawl tal-fatt li hawn ħafna artisti lokali, inkluż żgħażagħ, illi ma jsibux fondi biżejjed li jistgħu jibbenefikaw minnhom bil-għan li jkomplu jsostnu t-talent tagħhom. Iżda, skont Azzopardi-Tanti, minħabba illi hu ġej mill-kamp finanzjarju, insista li jrid jara jekk dak illi għamel Johan Grech hux value for money. Taħseb illi huwa ġust l-atteġġament tiegħu anke fid-dawl tal-artisti lokali? Ħanajdlek jiena ġej mid-dinja tal-ekonomija u l-finanzi u nħobb inkejjel value for money. Irridu naraw għal kull euro li qed nonfqu x'qed nieħdu lura. Id-deputat Laburista prova jaħrab mill-mikrofonu ta' NetNews meta komplejna nistaqsuh dwar Johan Grech illi diversi persuni mitla fis-settur fl-aħħar xhur u ġimgħat kritikawha bil-qawwa. Mistoqsijek jaħsibx li l-pożizzjoni tiegħu għadha tenibbli Azzopardi-Tanti tenna li jrid jara jekk jinfiq ta' Grech iġibx xi tip ta' introjtu serju. Kollox idur mal-kunċett ta' value for money. Grazzi. Di però mhuwiex l-ewwel darba, onorevoli. Di mhux l-ewwel darba li hawn daw il-flejjes u ammonti kbar brabta ma' Johan Grech u issemmi l-kummenti wkoll ta' nies fl-industrija fil-konfront tiegħu. Taħseb imma li huwa li l-pożizzjoni tiegħu għadha tenibbli biex niftehmu. Wieġibtek diġà irridu naraw il-kunċett ta' value for money għal kull euro li qed noħorġu għal kull euro li qed nonfqu jew ninvestu llum x'qegħdin nieħdu tiegħu fi ftit ta' żmien ieħor għandu joħroġ ir-rapport ekonomiku, għandu joħroġ dan, inkun f'pożizzjoni li nikkummenta meta nara dan ir-rapport ekonomiku. Grazzi. Tul dawn l-aħħar snin kemm ilu jokkupa l-pożizzjoni ta' Kummissarju tal-Films sa minn żmien l-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat, Johan Grech kien sinonimu ma' tberbiq meqjus bħala wieħed eżaġerat fost l-oħrajn vjaġġi barra minn Malta li f'temp ta' sentejn ġew jiswow lill-Kaxxa ta' Malta 700,000 euro, żewġ festivals li ġew jiswow ftit anqas minn 8 miljun euro u short film ta' 10 minuti illi allegatament ġie jiswa 500,000 euro oħra bih protagonist. Dan fost il-kritika qawwija ġejja kemm mill-industrija lokali kif ukoll min-nies illi ħadmu mill-qrib ma' Johan Grech.